Lejlit l-aħħar elezzjoni għal kunsil tas-Siġġiewi is-sena l-oħra fej Francine Farrugia ikkontestat f'isem il-Partit Nazzjonalista, diversi esponenti ewlenin kellhom kliem ta' tifħir għal kollega tagħhom li llum qed tiġi akkużata li frodat lill-Emcast biżjed minn 2.3 miljun euro biex sostniet il-ħajja tal-ussu li kienet qed tgħix. Fir-rwol tagħha bħala uffiċjal pubbliku u manager fid-Dipartiment tal-Pagi fil-kulleġġ, Farrugia allegatament tat lilha nnifisha il-paga doppja għal madwar sentej waqt li għaddiet diversi transazzjonijiet oħrajn fil-fatt jirriżulta li trasferiet fil-kont bankarju tagħha aktar minn 400,000 euro waqt li għaddiet ukoll 1.9 miljun euro fil-kont personali ta' Revolut. Fost dawk li sena ilu faħru l-Farrugia kien hemm l-Europarlamentar Nazzjonalista Peter Agius li filmat imtella mill-istess Farrugia kien iddikjara li ilu jafa u ddeskrivija bħala persuna ħabbrika. Sansi Trust qal li l-pajjiż għandu bżonn aktar nies bħala. Għandna bżonn nies bħal Francine fil-politika. Anke l-eks-Ministru u Segretarju Ġenerali Nazzjonalista ta' tmeninijiet Luis Galea imbotta u tal-appoġġ lil Francine biex tiġi eletta. Waqt li wkoll enfasizza li jafa ħafna, Galea qal li Francine hi persuna ta' skola u taħdem ħafna. Francine diġà taċċida tal-impenn tagħha, tal-bżulija tagħha, tad-dedikazzjoni tagħha. Jonqos lilna issa illi għal darb'oħra fil-Kunsill Lokali li ġej inkunu nistgħu f'dawn l-elezzjonijiet nappoġġjaw lilha. Anke dak li llum u s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello dak iż-żmien bħala President tal-Kulleġġ Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista kien stqal lil Francine ilu jafa għal numru ta' snin waqt li probabbilment kienu stess li approva il-kandidatura tagħha. Bonello ma ddejjaq xejn jagħtiha l-appoġġ skontu għal ġid tas-Siġġiewi. Huwa importanti li Francine tkun waħda minn dawk il-DG eletta fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi ħalli din l-esperjenza illi kisbet f'daw is-snin kollha tkompli tħaddimha għal ġid tal-lokalità u tar-residenti tas-Siġġiewi. Bħalu għamel id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus li flimkien ma' Sindku Julian Borg huma magħrufa għal qrubija tagħhom tant li kemm il-darba ikkampanjaw flimkien iqisu lilhom infushom ħbieb u dejjem appoġġjaw lill-istess fazzjoni kull meta kien hemm elezzjonijiet interni. Fil-filmat tiegħu Ryan Kallus kompra minn fejn ħalla Peter Agius u awgura lil Francine. Jiena nawgura lil Francine f'dil-elezzjoni u nirringrazzja tal-ħidma li wettqet. Deputat ieħor mill-Oppożizzjoni, Jerome Carwanacilja, stqar li ma' Francine ħadem f'diversi okkażjonijiet. Francine tibda wkoll dwar każijiet individwali ta' persuni li kellhom bżonn għajnuna fis-Siġġiewi u aħna konnem għalihom. Dik il-politika illi taqdi u li sservi lin-nies. Waqt li kienu qed isiru dawn il-filmati favorija, Farrugia allegatament kienet qed tabbuża mill-pożizzjoni għolja fl-Emcast. Iżjed minn hekk hi nnifisha kienet tesprimi pubblikament rabja kontra l-abbużi, inkluż il-korruzzjoni. F'attività tal-Europarlamentar Nazzjonalista David Casa waqt il-kampanja tagħha għall-elezzjoni fis-Siġġiewi imma ddejqet xejn tuża l-argumenti fallaċi tal-partit tagħha li żgħażagħ qed jaħarbu mill-pajjiż minħabba l-korruzzjoni. Għafolja dan kien argument li ġie mkiteb diversi drabi anke permezz ta' fact checker tat-Times. Hemm ħafna wkoll imdejqin, imma mdejqin mhux għax ma jogħġobhomx pajjiżhom, għaliex il-korruzzjoni nibda biha u l-affarijiet kollha tal-lokal, ta' kull lokalità mhijiex toġobhom. U aħna għandna nkunu il-pilastri li ngħinuhom. Il-filmat li wkoll ixxerret fuq il-medja soċjali fl-aħħar sigħat tneħħa minn David Casa minn fuq Facebook tiegħu.